Madwar nofs is-siġar li l-għaqda mhux governattiva The Grow 10 Trees Project ilha tħawel sa mill-2017 se jinqerdu minħabba l-proġett ta' Gvern Laburista imsejjaħ Central Link. Dan il-proġett kien beda f'Novembru tal-2017 biex sal-lum tħawlu xejn anqas minn 1038 siġra. Iżda minn dawn 549 jinsabu f'nofs iż-żona li se tittieħed mis-Central Link. Ma dawn dan il-proġett se jwassal ukoll għat-tneħħija ta' 237 siġra oħra għal total ta' 786 siġra li trid titneħħa minn dawn l-inħawi. Dan apparti massa ta' art agrikola u verġni għal total ta' 49,000 metru kwadru li minflok minn nofsa issa se jgħaddu t-toroq. F'kummenti li Times of Malta l-fundatur tal-proġett Adrian Gatt iddikjara li ħafna mis-siġar imħawla se jmutu minkejja li l-gvern qed jirriklama kemm jiflaħ li dawn sempliċiment se jċaqalqu minn post għal ieħor. Gatt qal li l-art meħuda mis-Central Link se tintelef għal dejjem u fakkar li mhux possibbli li wieħed iħawwel siġra fejn issa se jkun hemm il-konkrit. Sadattant il-Gvern Laburista taħt pressjoni qawwija kontra dan il-proġett imbarka b'kampanja li ħafna qed jiddiskrivuha bħala waħda ta' miżinformazzjoni imħallsa minn flus il-poplu stess. Infrastructure Malta fl-aħħar jiem kienet impenjata post wara l-oħra fuq il-medja soċjali imħallsa minn flus il-poplu biex tirriklama l-proġett u tipprova taf fil-kritika. Iżda taħt dawn il-posts wieħed jista' faċilment jinnota mijiet ta' kummenti minn persuni li huma ġenwinament inkwetati u li kkritikaw lil din l-Aġenzija tal-Gvern li akkużaw li qed tipprova tqarraq jew tgħid biss dak li jaqblilha. Dan waqt li l-istazzjon tal-Partit Laburista kien medi f'attakk wara l-ieħor kontra kull min ikkritika dan il-proġett, inkluż ċittadini privati, apparti kampanja sħiħa ta' propaganda b'servizzi fl-aħbarijiet. Sadattant il-grupp 4 Hour Trees li fuq il-medja soċjali qabeż l-10,000 membru għaddej bl-aħħar tħejjijiet tal-protesta tal-ħadd filgħodu. Huma diversi dawk li mistennija jintrabtu mas-siġar li se jinqerdu fi protesta simbolika u paċifika waqt li oħrajn mistennija jiffurmaw katina umana fl-inħawi li se jinqerdu mill-proġett.